Jiena wera ħafna ta' konxu fejn l-isperma fejn tiġi. Jiena l-isperma ġiet f'żaq ommi, f'pajjiż stabbli, familja stabbli. Familja ta' mħabba, familja ta' eżempju, familja ta' ġenerożità kbira. So jiena trabbejt f'dak l-ambjent. Ma żiltux jiena, però dak ġieni. Allura nħossni fortunat, ma noħdix for granted, la ġietni tajba nħossni xurtjat u nħossni li rrid nejn il-dak li ma ġitux li minix mhux ix-xurtjat daqsi. U dik hija prinċipju li nożżu ħafna ġo qalbi, nerġgħid ma nieħux xejn for granted, xejn. U vera mill-qalb ġenwinament dejjem ħoss il-bżonn li min ma ġitux daqsik tajba intih ponta żgħira għajnuna. Però għalfejn taħseb li inti daqshekk konxu tal-fatt li inti jerbaħtejna jgħidu din il-lotterija tal-isperma. Għalfejn taħseb ħadd ieħor mhuwiex biex hija marbuta ma' trobbija, il-ġenituri tiegħek żeraw fik il-bżonn li taraf xorti għandek inti li kollok da sens ta' gratitudni. It-trobbija kienet lezzjoni. Istja konna nagħmlu kollox bil-qies aħna. I mean, finanzi ma kienux available għal kollox. L-edukazzjoni kienet il-priorità. U missier qatt ma tqamlu fejn l-edukazzjoni. Qatt. Però fuq affarijiet oħra dejjem urewna li kollox jiġi fi żmienu. Kollox. Semmejtlek xi ħaġa l-bieraħ niftakkar episodju partikolari ta' din l-imbirka Scalextric. Scalextric jgħidula Scalextric? Skeletrix. Xie kelli l-istess problema tiegħek, niftakar li. Il-strina rritta b'saħħa u darba morna trade ferro assistom ġifieri lejs fih nibki u marrit immur imkir noqgħod bil-qiegħda law bil-qiegħda li ma xrid. Imma ovvjament ma kienx il-mument li tinxtaraw qatt ma ġiet. Dejjem rabbewni li anka illi għandna rridu naqsmuh bejnietna. Jiena ommi ħadmet ħafna mal-anzjani u kont ninnotat dedikazzjoni u l-imħabba li kienet tagħti li l-anzjani li min għandu bżonn. Trabbejna f'ambjent li kienet tmur fid-djar tagħhom jew djar tal-anzjani jew. Tejn. U ommi is a very good listener u jiena ġejt ħafna minnha wkoll tisma' dak li jkun. Unfortunately llum il-ġurnata waħda mill-problemi li għandna li m'għandniex ċans nisimgħu in-neighbor for all I know. Ommi kienet listener ħafna u kienet compassionate ħafna. Inti ssibu dal-ħin jew? Insibu ġon. Insibu għax inħoss li hemm bżonnu. Għax iċ-charity hija sabiħ li tagħmelha. Però jiena l-ewwel esperjenzi li kelli kienet mas-Surja ta' Mother Teresa. Kalkata. Waħda mill-esperjenzi qawwijin li kelli. U kien hemm volontier kellu żmien Giacomo kien jismu Taljan. U da kien laħaq il-Mother Teresa. Allura flaxija meta konna nispiċċaw xogħol volontarju konna nduru madwaru u joqgħod jgħidilna li l-birkin stejjer fuq Mother Teresa. Jgħidilna. U kien jgħidilna kol jentu pjaċir għax jiena nirrispetta ħafna. U waħda milli kien jgħidilna kienet li Mother Teresa kienet l-ewwel waħda li xammar u tibda l-ħidma tagħha, kienet tagħti eżempju l kulħadd. U kienet tgħidilhom dejjem sabiħ li tiġu tgħinuna, sabiħ nilqawkom, grazzi. Però morru d-dar u għamlu l-istess ħaġa ma' n-nies ta' madwarkom. Kien jgħidilna ħafna din. U di dejjem kienet tibqa' ġovija. Għax li tagħmel voluntary work u charity huwa interessanti. U huwa sabiħ li hawn ħafna qed jagħmluh. Però xi kultant onestament inħoss mingħajr ma nista' ma' fani, opinjoni tiegħi. Li ħafna men-nies jagħmluh għax forsi janaqa trend, janaqa fashion. Mort l-Afrika mort nejn it-tfal, taf kemm rajt faqar. It's great li tmur l-Afrika, li tmur l-Indja, li tmur saqallija for għalajna u tejn il-faqar. Però l-an prinċipali x'inhu? L-an prinċipali mhux li isek moda, l-an prinċipali huwa li tkun konsistenti f'daw l-affarijiet. U iktar minn hekk huwa illi iċ-charity tista' tagħmelha madwarek. Ħafna nies jgħidu li kemm nixtieq nagħmel bħalek immur ngħin u taf tgħidhom jien ngħidulhom rabbu lulidkom sew u tkunu qed tagħmlu l-ikbar charity possibbli.
Mela, tlaqna?